Persuni transgender iħossuhom ta' sess u ġeneru differenti minn dak li juri ġisimhom minn barra. L-istħarriġ li għalih ma weġbitx Malta sar mill-Laqda Ewropa għad-drittijiet tal-omosessuali biex juri xi protezzjoni u drittijiet igawdu persuni transgender fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Mill-pajjiżi kollha Malta toffri l-inqas livell ta' protezzjoni u ma tagħti l-ebda dritt. Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza m'għandix poter tipproteġi li transgender minn diskriminazzjoni li jsir kontra tagħhom fl-oqsma tax-xogħol u drittijiet ċivili. F'Diċembru li għadda l-Moviment ta' Drittijiet tal-Gejs f'Malta kien ressa abbozz ta' liġi quddiem il-Parlament biex jagħti drittijiet lil persuni transgender. Minkejja li għaddew iżjed minn 6 xhur il-Gvern għadu ma tellax dan l-abbozz għal diskussjoni quddiem il-Parlament.